Xeni qishom tal-films. Tappi tabbijat illi kessa numru ta' toroq fir-Rabat u anka fil-Baħrija wara l-maltemp qalil ta' matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt. Kienu s-sigħat bikrin tas-sibt filgħodu meta pajjiżna nħakem il-maltempata qalila bix-xita, bufuri tar-riħ, ksieħ u ħafna silġ. Tantu hekk li propju s-sibt filgħodu rabtin b'mod partikolari għammu għal xeni mhux tas-soltu hekk kif Pjazza San Paolo anka biżwit id-Domus Romana kienu miksijin b'silġ abjad li ħafna qablu ma' xeni tal-films u ritratti minn pajjiżi li lil minn xtutna. Matul il-lejl niżlet ammont konsiderevoli ta' xita b'din tilħaq anka is-56 mm f'Ħadding biss. Il-maltempata laqtet b'mod intensiv lil Malta dan fil-waqt li fawdex minkejja li wkoll niżlet ix-xita għal tul ta' ħin il-maltempata kienet inqas intensiva. Madanakollu kienu bosta l-familji li ħadu vantaġġ minn din il-maltempata. Hekk kif kienu numru ta' ċkejknin illi anka ħarġu fit-toroq sabiex jilagħbu f'silġ illi mhux imdorrin nesperjenzaw f'pajjiżna. Matul il-lejl il-Protezzjoni Ċivili ħarġet twissija sabiex is-sewwieqa isuqu bil-galbu dan fil-waqt li l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ twissija oranġo. Intant minħabba l-ammont ta' silġ illi niżel fin-naħa ta' fuq ta' Malta kienu bosta toroq magħluqin matul il-lejl u anka matul il-jum tas-sibt fejn f'ħidma konġunta bejn Transport Malta, il-Pulizija u anka d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tneħħa s-silġ minħabba l-periklu. Madanakollu l-Uffiċċju Meteoroloġiku qed ibassar illi matul il-ġimgħa li ġejja pajjiżna se jara xita u maltemp b'temperaturi li jinżlu għal 10 gradi Celsius.